Il-Ministru tas-Saħħa Ġatjana Bela qed iqis id-direttivi li qed jieħdu t-tobba bħala aġir b'nuqqas ta' moralità. Il-ġimgħa il-Mam u l-Ministru Ġatjana Bela kellhom laqgħa taħraq fejn it-tobba ippreżentaw numru ta' soluzzjonijiet sabiex tiġi indirizzata il-kriżi li hemm bħalissa fiċ-ċentri tas-saħħa. Dan apparti l-istat ta' emerġenza li hemm f'Mater Dei. Iżda jidher li fl-isfond ta' ħafna qajjad it-tobba kellhom joħorġu mill-laqgħa kif ma kienx qed jidher li se jkun hemm xi forma ta' qbil. Dan wassal sabiex il-Mam kienet kostretta ssejjaħ azzjonijiet industrijali għal professjonisti mediċi fiċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta, azzjonijiet li jitlu fis-seħħ minn nhar l-Erbgħa. Il-Gvern issa ilu xhur jieħu din l-attitudni mat-tobba u qed jinjora kull forma ta' konsultazzjoni ma' dawn il-professjonisti. Sitwazzjoni li ġiet wara l-Gvern Laburista għażel li għadet l-isptarijiet pubbliċi lil barranin. Biex issa kien il-Ministru Ġatjana Bela stess li ammetta waqt intervista fil-programm ta' Indrozzo Party li kieku ta' vajnt il-sustjuwar tagħmlu xogħolhom kieku maħniex f'din il-problema. Is-soċjetà tagħna xtaqet li fil-polyclinics ikun hemm aktar effiċjenza u inqas dewmien. Qed niftehmu kien il-vitals kien jgħin kieku għamel xogħlu. Bilna, issa din hija xi ħaġa maħmuġa li qed qabbel il-vitals u l-isteward. Ma erba' sptarijiet li ilhom jaqdu lill-poplu tagħna. Lilhom jara. Ejja, wassal, għaw Ministru li qabel il-vitals huma maħmuġin. Wasanna. Iżda minkejja li ammetta li l-problema ġabba fuq u dan il-Gvern xorta waħda qed jitfa' r-responsabilità kollha fuq it-tobba. Jiena li din mhijiex serjetà li xi ħadd jaqbad u jitlaq minn meeting għax jiena nsemmi morali u qed ngħidlu dan mhux ħaġer morali li issa fil-qed timblokkali il-Mater Dei. U fl-istess ħin tittalaq li il-Polyclinic tal-Furjana ma tarax. Dak huwa aġir mhux morali. Apparti li qed jinsa ħtiġijiet tal-professjonisti mediċi. Il-marit m'għandu qatt jispiċċa bħala pedina. Ija, ma laqas il-tabib m'għandu jispiċċa bħala pedina laqas. Waqt l-istess programm il-President tal-MAM Martin Balzan spjega x'qed jistennew it-tobba li fuq kollox iridu servizz mill-aqwa għall-pazjenti. Joqosna di tal-health centers kif se nimmotivaw iżjed tobba jiġu l-health center. U jekk jaslu Monday or Tuesday, ma jkunx direttivi, ma xtotu tango. Chris Simmamo għal Net News.